Merħba tfal, jiena Miss Franziska u nilqakom għal dan il-ħin ta' qari. L-istorja li ser naqraw flimkien illum ġejja mill-mitoloġija Griega. Issa intom ġieli smajtu bil-mitoloġija Griega. Il-mitoloġija Griega tfal huma setta stejjer li ġejjin mill-Greċja antika, mill-Greċja tal-qedem. U dawn l-istejjer intirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra u għalhekk anke nafu bihom illum. Huma stejjer sbieħ ħafna għaliex jinvolvu affarijiet differenti mis-soltu, jinvolvu eroj, maġija, kreaturi u mostri strambi. U dawn tfal l-istejjer kienu jintużaw biex jispjegaw l-affarijiet li dawn in-nies kienu jkunu qed jaraw madwarhom. Pereżempju, il-bidla fl-istaġuni, jew għala jsir terremot. Ukoll tfal dawn l-istejjer kienu jingħaddu biex in-nies jitalmu kif għandhom iġibu ruħhom, jiġifieri jieħdu xi lezzjoni minnhom. Issa llum tfal l-istorja li ser naqraw mill-mitoloġija Griega jisimha Pegasu iż-żiemel li jtir. Mit-titlu tal-ktieb u milli qed taraw fuq il-qoxra tal-ktieb, fuq xi taħsbu li hi l-istorja, jew x'taħsbu li ser jiġri f'din l-istorja. Fuq il-qoxra qed naraw żiemel li jtir kif propju jismu l-ktieb. Intom qatt rajtu żiemel li jtir? Jiena jkolli ngħid qatt ma rajtu wieħed. Qed naraw ukoll persuna fuq dan iż-żiemel li jidher ukoll liebes ilbies stramb. Min taħsbu li hu? U x'taħsbu li qed jagħmel? Jidher ukoll għandu espressjoni determinata fuq wiċċu qisu wkoll qed jgħajjad. Għal xiex taħsbu li qed jagħmel hekk? Fejn sejjer jew x'qed jagħmel? Din l-istorja tfal hija miktuba minn Xavier Pirotta u ġiet adattata għal Malti minn Carm Seracino. Ejjew nibdew niskopru ftit iktar fuq din l-istorja. Ser naqra il-ħarsetta li tkun fuq wara tal-ktieb u ħnibdew niskopru fuq x'inhi din l-istorja. Bellerofont, l-iktar raġel qalbini fil-belt, ried joqtol lill-mostru ikraħ li kien iwerwer lill-poplu. Biex jirnexxielu, Bellerofont għandu bżonn l-għajnuna ta' Pegasu, iż-żiemel li jtir. Ejjew niskopru ftit din l-avventura. Ser nibda tfal billi nintroduċilkom il-personaġġi ta' din l-istorja, il-personaġġi prinċipali. Ser niltaqgħu mal-Kimajra, li hija mostru bras tal-jun, ġisem ta' moża u demb ta' serb, stramba ħafna. Kif ġatilkom fl-istejjer tal-mitoloġija Griega hija xi ħaġa normali ħafna li niltaqgħu ma' kreaturi u mostri strambi. Ser niltaqgħu wkoll fl-istorja mal-karattru li diġà rajna fuq il-qoxra tal-ktieb li issa sirna nafu li jismu Bellerofont li huwa raġel qalbini, raġel kuraġġuż. Ejjew nibdew billi naqraw l-istorja. Xi krua ta' mostru kien il-Kimajra? Il-Kimajra kellha ras tal-jun, ġisem ta' moża u demb ta' serb. Malli tiftaħ ħalqa kien joħroġ in-nar li taħraq kull ma ssib qudiemha. Kulħadd fil-pajjiż kien imwerwer minnha, kien jibża minnha. Irrid inwaqqaf lil din il-kreatura milli tkompli tbeżza lill-poplu tiegħi, qal is-Sultan. Ġibuli lil Bellerofont. Bellerofont kien l-iktar raġel qalbini kuraġġuż fil-pajjiż. Madankollu, beda jirtot meta sema xrid minnu s-Sultan. Bellerofont kien jaf li l-uniku mod kif joqtol lil-Kimajra kien permezz tal-maġija. Għalhekk mar iżur wieħed saħħar għaref. Intom x'taħsbu li ser jgħidlu s-saħħar?
Tassew li l-kimajra hija kreatura perikoluża ħafna. Qallu s-saħħar għaref. Ħadd minn dawk li ppruvaw joqtluha ma rnexxielhom jibqgħu ħajjin. Kieku s-saħħar jgħidilkom hekk, intom kif tħossukom dak il-ħin? Is-saħħar ħareġ riedni tad-deb mis-senduq tiegħu. Tfal, riedni huwa xett tal-ġild li jintlibes f'ras iż-żiemel biex wieħed ikun jista' jikkontrolla iktar liż-żiemel. Madankollu dan ir-riedni kien tad-deb. L-unika mod kif tista' toqrob lejn il-mostru huwa minn fuq, qallu s-saħħar. Hawn, ħa dawn ir-riedni u mur fuq l-għoljiet fejn għandek issib lil Pegasu, iż-żiemel li jtir. Żiemel selvaġġ u perikolus, imma jekk titfa' dawn ir-riedni fuqu tkun tista' tirkbu. Imbagħad inkun nista' ntir fuq il-kimajra u noqtolha bil-lanza tiegħi, qal Bellerofont. Tefa' r-riedni fuq spaltu u tela' għalon it-triq. U għaw sejjer waqaf fraħal biex jistaqsi fejn jista' jsib lil Pegasu. Iżda ħadd qatt ma kien sema b'żiemel itir. Imbagħad kien hemm tifel żgħir li ġie fuqu u qallu: kull meta l-qamar ikun qed jiddi bil-lejl, Pegasu jinżel fl-art biex jixrob minn nixxija li tinsab fuq l-għoljiet. Rajnieh, żiedet tgħid oħtu, jibqa' fl-art għal ftit sekondi u mbagħad jerġa' jtir lura fl-arja. Bellerofont sab in-nixxija li t-tfal kienu qalulu dwarha u staħba wara siġra. Taħsbu li ser jirnexxielu jaqbdu lil Pegasu? Ejjew naraw. Stenna kemm felaħ, imma Pegasu baqa' ma derx. Bellerofont ma damx biex beda jħossu għajjin u fl-aħħar ħadu n-nas u raqat. Filgħodu għajmu l-ajjat ta' tfal. Ara, Pegasu kien hawn, bdew jgħidu filwaqt li wrewh il-marki tan-nagħal li ż-żiemel kien ħalla fit-tajn. In-nagħal tfal huwa żarbun tal-ħadid forma ta' U li jintlibes miż-żiemel. U hawnhekk qed naraw li l-Pegasu ħalla il-marki tan-nagħal, jiġifieri kien ġie hemm. Dak il-lejl Bellerofont ma kielx għax kien jaf li bil-ġuħ ma kien se jorqod. Eżatt wara nofs il-lejl sema bħal tħabbit ta' ġwiena u wara it-tqawqib ta' żiemel, it-tqawqib tfal huwa ħoss li jagħmel iż-żiemel b'saqajh. Allura min taħsbu li kien? Pegasu. Ftit Bellerofont beda riesaq lejn iż-żiemel. Malli wasal eżatt warajh, tefalu r-riedni maġiċi madwar għonqu. Pegasu għola fuq saqajh ta' wara u b'dawk ta' quddiem beda jagħti fl-arja. Imma kien kollu għal xejn, issa kien ta' Bellerofont li minnu fih rikeb fuq daru. Mill-ajru kien faċli biex issib il-moħba tal-kimajra, imma l-kreatura kienet semethom ġejjin, ħarġet tiġri mill-ar tagħha, twerżaq kemm tiflaħ u tarmi nirien tal-biża' minħalqa. Bellerofont qatt ma kien għadu ra kreatura daqshekk tal-waħx. Qatt ma seta' joqtolha bil-lanza tiegħu biss, bil-fors trid isib mod ieħor. X'taħsbu li ser jagħmel tfal Bellerofont? U kieku intom x'kontu tagħmlu biex toqtlu l-kimajra? Dak
F'dak il-waqt, Bellerophont ra min-niera taċ-ċomp qrib il-moħba tal-Kimajra. Iċ-ċomp tfal huwa biċċa materjal mineral qisu ħadid li għandu hawnhekk Bellerophont f'idejh. Ġibet ir-riedni ta' Pegasu u dan tar bil-ħlewwa lejn l-art. Bla dewmien, Bellerophont ġabar ċomba kbira, reġa' ġibet ir-riedni u Pegasu minnu fih reġa' tar lejn is-sema. Bellerophont ħares lejn il-Kimajra tistennih quddiem l-għar tagħha. Deffes iċ-ċomba ġol ponta tal-lanza u qajjat kemm kellu saħħa issa. Pegasu għodos dritt lejn il-Kimajra, attent li jevita il-fjammi tan-nar. Bellerophont wadda bil-lanza tiegħu eżatt ġol ħalq kollu nar tal-mostru. F'daqqa waħda għajnejn il-Kimajra tberqu. Iċ-ċomba kienet dabet ġo ħalqa u kienet qiegħda tivvalena. Bellerophont u Pegasu taru minn hemm rebbieħin. U għalhekk qed naraw li Bellerophont irnexxielu flimkien ma' Pegasu. Mill-istampa tfalu milli għadu kif seħ, kif taħsbu li issa tiħossu Bellerophont? Issa in-nies kollha tal-pajjiż setgħu jgħixu fil-paċi u mingħajr biża' għall-bqija ta' ħajjithom. U dik kienet l-istorja tagħna tal-lum. Issa tfal jiena ħejjejt żewġ attivitajiet żgħar li tistgħu tagħmlu intom ukoll marbutin ma' dan il-ktieb. Kif diġà għattilkom, fl-istejjer Griegi insibu diversi kreaturi strambi, xi kultant ikunu mostri jew xi kultant huma sempliċiment kreaturi li jkunu qed jgħinu fl-istorja. Rajna pereżempju l-Pegasu, iż-żiemel bil-ġwiena. Rajna l-mostru il-Kimajra. F'ċertu stejjer niltaqgħu wkoll mal-Medusa. Għandna wkoll is-satiru li kif qed naraw għandu parti ġisem ta' bniedem u parti wkoll ġisem ta' moża. Niltaqgħu wkoll fi storja oħra ma' mostru jismu Minotawru li hu wkoll huwa taħlita ta' annimali differenti. Issa tfal, jiena nistedinkom biex inkom ukoll toħolqu il-kreatura stramba tagħkom, forsi wkoll tibnu xi storja marbuta magħha. Tistgħu wkoll tużaw dawn l-elementi li semmejna, ġifieri taħlita ta' affarijiet ġejjin forsi minn annimali, bnedmin, u għalhekk tistgħu toħolqu il-kreatura stramba tagħkom. Tistgħu tiddeċidu intom ukoll jekk hijiex kreatura li ser tgħin fl-istorja jew jekk hijiex xi mostru li ser toħloq xi ħaġa tal-biża'. Issa t-tieni attività li ser nagħmlu hija li ser noħolqu il-Pegasu tagħna. U għal din l-attività għandkom bżonn platt tal-karti abjad, kartonċina, kulur blu jew inkella gris ċar jew forsi xi kulur ċar ieħor. Għandkom ukoll bżonn platt tal-karti ieħor għaliex minnu ser taqtaw il-widnejn tal-Pegasu tagħna. Ovvjament għandkom bżonn ukoll għajnejn li tistgħu jew tixtruhom lesti jew inkella tpinġuhom intom kif għamilt jien. Issa li ser tagħmlu mill-kartonċina tagħkom ser taqtaw l-imnieħer forma ta' ovali u tpinġu wkoll il-ħalq u mbagħad jiena ftajt ukoll il-frenza x-xar għall-Pegasu tagħna. Mill-platt ieħor ser taqtaw ukoll il-widnejn
U għandkom ukoll ser tpinġu wkoll l-għajnejn. Issa ser inwaħħlu kollox flimkien. Nwaħħlu il-ħal, l-imnieħer u l-ħal tal-Pegasu. L-għajnejn. Nwaħħlulu wkoll ftit ix-xar. U mbagħad ħataqtaw żewġ widnejn minn platt tal-karti ieħor. U nwaħħluhom mal-ġenb tal-platt. Wieħed. Tuhom ċans jinxfu ftit u hekk għandkom il-Pegasu tagħkom. Tajjeb tfal, hekk wasalna fit-tmiem ta' din l-istorja. Nispera li oġbitkom din l-istorja mill-mitoloġija Griega u jekk oġbitkom inħeġġitkom biex tkomplu tfittxu iktar stejjer tal-mitoloġija Griega li huma interessanti ħafna. Nispera li ħadtu gost u jiena narakom darb'oħra b'istorja oħra. Saħħa u ċaw!